F'pajjiżna l-familji waħedhom jiġġeneraw madwar 400 tunnellata ta' skart fis-sena. Għaldaqstant huwa importanti li kemm il-familji kif ukoll in-negozji isegwu proċeduri li jiżguraw ir-riċiklaġġ tal-iskart. Il-kumpanija Yellow Pages tinsab fil-bidu tal-proċess annwali ta' tqassim tad-direttorji l-ġodda u l-ġbir ta' dawk antiki sabiex dawn tal-aħħar jiġu rriċiklati. Waħda mis-social responsibilities tal-kumpanija hija li kemm jista' jkun noperaw f'ambjent green. Fil-fatt nieħdu diversi miżuri kemm bħala riċiklaġġ kif ukoll anki permezz ta' installazzjoni ta' photovoltaic panels, għalhekk ovvjament qegħdin ngħinu biex ikollna nqas CO2 fl-arja fil-madwar. Mill-2006 bl-għajnuna tal-komunità Maltija inġabru madwar 742 tunnellata ta' skart ta' karti li jammuntaw għal madwar 475,000 direttorju. Fl-10 tiem li ġejjin il-kumpanija ser tkun qed tqassam u tiġbor id-direttorji kollha madwar Malta u Għawdex. Il-pubbliku huwa mitlub jipparteċipa u joħroġ id-direttorji antiki fuq l-adba sabiex dawn jinġabru u jiġu rriċiklati bl-aktar mod effettiv. Intant il-Yellow Pages nediet applikazzjoni fuq il-mobile sabiex wieħed jagħmel użu mis-servizzi offruti mill-kumpanija.